Godonu Dele ta' 29 sena minn Niġerja baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-involviment tiegħu f'allegat frodi permezz tal-midja soċjali fuq anzjana. Fil-qorti ntqal li l-ammont frodat jammonta għal aktar minn 21,000 euro misruqa. Huwa mifhum li l-imputat huwa allegatament marbut mal-individwi li tressqu l-qorti mixlija li jiffrodaw anzjana ma' 58,000 euro. U akkużat ukoll b'ħasir ta' flus kif ukoll pussess ta' affarijiet misruqa. Dele ġie arrestat wara investigazzjoni separata fuq numru ta' persuni Niġerjani marbutin ma' frodi simili. Il-qorti ordnat l-ifriżar tal-assi tal-imputat. Fil-qorti tawdex minn persuni ġew immultati 17,100 euro bejniethom brabta ma' sewqan bla liċenzja u sewqan taħt l-effett tal-alkoħol jew droga. Dawn il-persuni tressqu l-qorti wara li kienu twaqfu waqt diversi kontrolli mill-pulizija tul ix-xahar li għaddew brabta ma' legalitajiet varji waqt is-sewqan. Barra mill-multi 6 persuni kellhom il-liċenzja tas-sewqan sospiża għal sena u 2 persuni oħra għal 6 xhur. Russell Buġeja ta' 47 sena nżamm arrestat wara li ġie mixli li froda numru ta' persuni bejn Marzu u April ta' din is-sena. Buġeja flimkien ma' persuna kompliċi miegħu kienu allegatament jitolbu l-flus lil persuni f'karozzi fit-traffiku bl-iskuża ta' inċident fittizju fejn imbagħad il-koppja jaħarbu jiġru wara li jieħdu l-flus. Huwa mifhum li Buġeja ġie identifikat permezz ta' kameras tas-sigurtà. Fil-qorti ħareġ kif Buġeja kien jgħix mal-allegat persuna kompliċi. Iżda riċentament din ma baqgħetx tgħix miegħu. Id-difiża sostniet li l-imputat għandu vizzju serju ta' droga u qed jipprova jibdel ħajtu għall-aħjar. Id-difiża żiedet tgħid li għalkemm l-imputat għandu fedina penali mċabsa l-aħħar sentenza li ngħatatlu kienet fl-2010. 5 persuni mis-Sudan, mill-Ghana u mill-Gineja nataw sentenza ta' 6 xhur priġunerija wara li ammettew li jippruvaw jagħmlu użu minn dokumenti ta' ħaddieħor biex jaħarbu minn Malta. Għal dan id-difiża u l-prosekuzzjoni qablu li ma tingħatax is-sentenza massima marbuta ma' dawn l-akkużi.